Li naqsu l-persuni jirreġistraw għax-xogħol qed tikkonfermah ukoll l-istatistika dwar l-ispiża tal-gvern. Dan hekk kif jirriżulta li bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena l-ispiża fuq dawk li jieħdu l-benefiċċju tal-qgħad naqset b'6%. Bejn Jannar u Settembru tas-sena l-oħra, il-gvern nefaq iktar minn 10 miljuni u 400,000 euro fuq dan il-benefiċċju. Filwaqt li fl-istess xhur ta' din is-sena l-ispiża fuq dan il-benefiċċju kienet ta' 9 miljuni u 800,000 euro. Dan ifisser tnaqqis ta' 630,000 euro fuq dan il-benefiċċju. Dan il-benefiċċju jingħata lil persuni li ma jaħdmux għal 22 ġimgħa. Hemm ukoll dak magħruf bħala benefiċċju tal-qgħad speċjali li jingħata wkoll għall-istess perjodu iżda li jkun ftit ogħla mill-benefiċċju l-ieħor. Dan jieħduh persuni li jikkwalifikaw għal għajnuna soċjali mhux kontributorja. In-nefqa fuq dan il-benefiċċju wkoll niżlet perċentwal konsiderevoli. Fil-fatt din niżlet b'5.1% meta wieħed iqabbel l-istess perjodi. Fl-ewwel 9 xhur tas-sena fuq dan il-benefiċċju ntefqu madwar 1,200,000 euro, 66,000 euro inqas mis-sena li għaddiet. B'hekk l-istatistika dwar in-nefqa tal-gvern hija ċertifikat ieħor fost sensiela li kkonfermaw kif f'pajjiżna qed jonqsu n-nies jirreġistraw għax-xogħol u jiżdiedu dawk li jaħdmu. Il-ġimgħa kienet ippubblikata wkoll l-istatistika tal-Eurostat li reġa' turiet kif pajjiżna għandu fost l-inqas rati ta' qgħad fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt ir-rata ta' qgħad f'Settembru niżlet minn 6.5% fl-2013 għal 5.8% din is-sena.